Umma 1400 dawk li sa issa ħadu t-tilqima ta' Pfizer għal kontra l-COVID. Tilqima li bdiet tingħata eżatt ġimgħa ilu. Dan ifisser li s'issa ġew amministrati mal-20 fil-mija tad-dożi li kienu waslu Malta fis-26 ta' Diċembru li għadda. Skont il-Gvern, dan huwa proċess li miexi mal-pjan li tfassal. Għalkemm il-President tal-MAM, it-tabib Martin Balzan, qed jgħid li t-tilqim qed jieħu żmien u sa issa tlaqmu biss frazzjon żgħir tal-popolazzjoni meta kumparat mad-dożi li rċivejna. L-awtoritajiet qalu li fil-ġranet li ġej mistennija jibdew jingħataw 2000 vaċċin kun ġimgħa biex fil-ġimgħa wara l-ammont jiżdied għal 5000 vaċċin fil-ġimgħa. Dan biex bekk il-pjan tal-awtoritajiet tas-saħħa u li sal-bidu tas-sajf pajjiżna jilħaq herd immunity. Il-mira l-pass li jmiss hi li sa nofs frar il-frontliners kollha u dawk li għandhom iktar minn 85 sena jkunu tlaqmu. It-tabib Balzan qal li hemm bżonn li jsir sforzi kbar biex it-tilqim jingħata brata iktar maġġel biex pajjiżna iżomm maż-żmien pjanat. Ukompla jgħid li jekk il-Prim Ministru jixtieq iżomma dak li kien qal ftit tal-ġimgħa ilu, jiġifieri li pajjiżna imur lura n-normal kif konna qabel il-pandemija, sa Mejju, dan żgur mhux se jseħħ hekk kif waqajna lura fit-tilqim. Kull ġimgħa pajjiżna kellu jirċievi mal 10,000 vaċċin li jfisser li f'Malta s'issa waslu 20,000. Dan ifisser ukoll li huwa ammont żgħir ħafna mit-tilqim li beda jingħata. Bilmod tissuġġerixxi li diġà waqajna lura ħafna. Balzan kompla jgħid li t-tilqim għandu jingħata bl-istess rata li qed nirċiefu l-vaċċin, tant li l-freezers għandhom ikunu battala sakemm tasal l-konsenja li jmiss.